Rapport tal-Bank Ċentrali ta' Malta jindika li għall-ewwel darba fl-istorja il-familji f'pajjiżna għandhom aktar minn 13 biljun euro f'depożiti ma' banek lokali. Dan ifisser żieda ta' 5 biljuni u 300 miljun euro mill-ammont ta' depożiti li kien hemm qabel il-bidla fl-amministrazzjoni f'Marzu 2013. Kull jum mill-bidla fil-Gvern hawn, id-depożiti tal-familji mal-banek lokali żdiedu b'medja ta' 2 miljun u 200 elf euro. Taħt l-amministrazzjoni preċedenti, il-medja ta' żieda fid-depożiti mal-banek bilkemm kienet tlaħħaq miljun euro kuljum. Dan ifisser li r-rata li bih irnexxilhom iżidu d-depożiti mal-banek il-familji Maltin u Għawċin aktar mill-irdoppjat. Skont il-Bank Ċentrali, il-familji f'pajjiżna għandhom rata ta' tifdil ta' 18% ta' dħul tagħhom. Bejn l-2008 u l-2012, ir-rata ta' tifdil kienet ta' bejn 5% u 7%. Stħarriġ ieħor tal-Bank Ċentrali jindika li bejn l-2010 u l-2016 il-proporzjon tal-familji f'pożizzjoni li jistgħu jfadlu irdoppjat. Iż-żieda qawwija fid-depożiti mal-banek tal-familji Maltin u Għawċin tispjega għaliex żdied daqstant il-proporzjon ta' dawk li jħossu li huma middle class f'pajjiżna. L-aktar studju riċenti tal-Eurobarometru jindika li madwar 2/3 ta' dawk intervistati f'Malta qalu li jħossu li huma middle class. Dan kontra anqas minn nofs ta' dawk intervistati madwar l-Unjoni Ewropea. L-istatistika fuq ir-rekord ta' tifdil tal-familji ħarġet ftit wara statistika li indikat li għall-ewwel darba l-paga medja f'pajjiżna qabżet l-20,000 euro, kif ukoll statistika li indikat li r-rata ta' impjiegi f'pajjiżna bdiet taqbeż sewwa l-medja Ewropea. Dan kollu jikkonferma kemm it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna laħaq firxa wiesa ta' nies u wassal għal ħolqien ta' middle class ġdida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.